il-Papa. Irridu naraw x'inhi s-sitwazzjoni, għaliex illum nafu x'inhi s-sitwazzjoni llum. Inti tittara x'inhi s-sitwazzjoni meta jgħaddu ftit xhur oħra. Ma nassumu jkollna l-virus, hemm ċans ma Inti hemmhekk għandek jekk inti għandek post fejn persuna ħajmur f'post li huwa ta' riskju, għandek ċans li persuna ma jkunx irid jiġi. Tajjeb, teknikament missu jiġi, aħna m'għandniex. Le ma nafux ħajkollna. Konna At this point jaqbillu jiġi at this point. U jiġi fit-Taljani miegħu biex Inti taxxa. tara s-sitwazzjoni tax-xenarju x'ħajkun Imma jista' ma dak jiġix, iż-żmien. ġifieri, Ġifieri wkoll, jekk inti tkun wasalt li nfirxettant li anke aħna jkollna waqfu pereżempju attivitajiet ta' massa, u mbagħad tkun sitwazzjoni kompletament differenti minn kif qed nitkellmu llum. Malaj mistoqsija se naqta. Fuq il-ħasil tal-idej. Qed tgħidu ħafna fuq il-ħasil tal-idej. Mbagħad ħafna skejjel, mhux kollha ovvjament, li m'għandhomx it-tfal imorru fit-tojlit u ma jsibux la biex jaslu jdejhom u Ma jsibux sapun. Ġifieri, ħanamel domanda aktar importanti. Il-hand Għaliex sanitizer. per eżempju parti mill-affajt li qed tagħmlu ma daħħaltux xajdu la dijaw li toqgħod taħsel idek fil-klassi. Irrispondini wara il-breka s-sejaq tagħna, wara l-aħbarijiet. Ħaniġu lura għandna ħafna telefons, ħafna filmati għalikom, ibqgħu hemm.